L-abbozz ta' liġi proposta mill-Gvern li mistennija temenda l-att dwar iż-żwieġ se tippermetti li 200 koppja jkollha l-possibilità li jibdlu l-unjoni ċivili li daħlu fiha fiż-żwieġ. Biex jidħol fis-seħħ il-kunċett ta' żwieġ indaqs, l-abbozz li se jitressaq għad-diskussjoni fil-Parlament it-tnejn se jneħħi l-varji referenzi għar-raġel u l-mara li hemm fil-liġi preżenti u billi jinbidlu bil-kelma konjuġi. Fil-waqt li se jkun kkjarifikat li żwieġ ċivili mhux limitat biss għal koppji eterosessuali. Se jsiru emendi wkoll fil-formoli legali tal-Gvern fiċ-ċertifikati ta' twelid u dokumenti oħra sabiex ikunu rikonoxxuti koppji u ġenituri tal-istess sess. Iżda dawn il-bidliet mhuma se jbidlu xejn mir-rit reliġjuż taż-żwieġ. Fil-waqt li dawk ir-reliġjonijiet li jridu jiċċelebraw iż-żwieġ ta' koppji tal-istess sess se jkunu jistgħu. Dawk li ma jridux se jiġu protetti kontra kull diskriminazzjoni. Il-koordinatur tal-Malta Gay Rights Movement Gabby Kalleja qalet li huma kuntenti li l-Gvern reġa' żamm id-drittijiet ċivili fil-qofol tal-politika tiegħu u se jkompli fuq il-kisbiet ta' gvern preċedenti Laburista fosthom dik tal-Unjoni Ċivili, il-liġi dwar l-identità tal-ġeneru u l-liġi kontra l-prattiċi ta' konverżjoni. L-ewwel nettija xi ħaġa li nilqgħu, jiġifieri xi ħaġa li ilna nitolbu għal ħafna snin dejjem kienet ix-xewqa tagħna li tidħol l-ugwaljanza fiż-żwieġ. Il-fatt li wasalna liha 3 snin biss wara l-introduzzjoni tal-Unjoni Ċivili naħseb li hija sinjal tajjeb ukoll ta' kemm mexa l-pajjiż f'dawn il-ftit snin li għaddew. Id-drittijiet li nkisbu għal persuni LGBTIQ f'dawn it-3 snin waslu biex Malta ġiet ikklassifikata għal diversi drabi fl-ewwel post fid-dinja fil-qasam tal-libertajiet ċivili. Madankollu Gabby Kalleja fissret li fadal titjib xi jsir partikolarment fil-qasam tas-saħħa. Kemm fejn jidħol l-aċċess għal servizzi tas-saħħa għal persuni trans, titjib fis-servizzi li jingħataw il-persuni li għandhom l-HIV, kif ukoll forsi hemmhekk tidħol ftit il-liġi tibdil ukoll fil-liġi tal-protezzjoni tal-embrjuni biex ikun hemm iktar aċċess għal daw is-servizzi riproduttivi anki għal koppji tal-istess sess. Intant l-abbozz ta' liġi ma jikkonċernax biss lil koppji tal-istess sess u LGBTIQ, iżda se jimmodernizza aspetti tal-liġi ta' żwieġ li sal-lum għadhom tradizzjonali. Fost dawn il-bidliet hemm l-għażla tal-kunjomijiet tal-koppja fejn ma tibqax biss il-possibilità li r-raġel biss jgħaddi kunjomu lill-familja. Dan ifisser li issa r-raġel se jkun jista' jieħu kunjom martu jew iżidu ma' tiegħu u l-koppja se tkun tista' tagħżel li ma jkun il-kunjom li jgħaddi għand l-ulied.